Wara l-izviluppi tal-ahhar jien fejn ħarget l-ahbar illi l-gvern irrakkomanda li tinghata proklama lil George Farrugia, ħafna bdew jistaqsu, proklama x'inhi? Artiklu 93 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jgħid illi l-President ta' Malta jkollu s-seta illi jagħti lil xi persuna illi jkollha x'taqsam fi jew illi tkun ġiet misjuba ħatja ta' xi reat maħfra, sew ħielsa jew suġġetta għal kondizzjoni skont il-liġi. Il-President jista' jagħti wkoll xi persuna sospensjoni sew indefinita jew għal perjodu speċifikat dwar l-eżekuzzjoni ta' xi kundanna mogħtija lil dik il-persuna għal xi reat. Kif ukoll jissostitwixxi forma ta' pjena anqas ħarxa minflok xi pjena imposta fuq xi persuna għal xi reat, jew jaħfer fl-intier tagħha jew f'parti minnha kull kundanna mogħtija lil xi persuna għal reat jew għal xi penali jew konfiska li xorta oħra tkun dovuta lill-Istat minħabba f'xi reat. Skont l-istess artiklu tal-Kostituzzjoni dwar min jinstab ħati, il-Ministru responsabbli għall-Ġustizzja għandu jibgħat rapport miktub u tarif jekk ikun hemm lill-Kabinett u l-Kabinett għandu jagħti parir lill-President jekk għandu x'jagħti lil ħati maħfra jew sospensjoni fl-eżerċizzju tas-setat mogħtija lilu b'dan l-artiklu. Il-maħfra presidenzjali ilha f'pajjiżna sa mill-1964 meta qabel kienet tingħata mill-Gvernatur. Ma jkunx il-President ta' Malta waħdu li jiddeċiedi, iżda qabel it-talba tmur quddiem diversi persuni, skont il-każ, fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija, id-Direttur tal-Ħabs, l-Avukat Ġenerali illi kollha jagħtu l-parir tagħhom lill-Ministru tal-Ġustizzja. Imbagħad tittieħed deċiżjoni mill-Kabinett. Il-maħfra presidenzjali, jew inkella aħjar il-prerogattiva tal-maħfra għandha funzjoni importanti ħafna f'soċjetà demokratika. Il-maħfra presidenzjali hija neċessarji biex issewwi żbalji umani biss u għandha tintuża f'każijiet eċċezzjonali. Iżda l-maħfra presidenzjali ġieli intużat mod kontroversjali għall-aħħar. Bħal meta kien il-każ tal-Brażiljan Queiroz illi tħalla jmur lura pajjiżu għaliex għandu l-hepatitis B u llum qiegħed il-Brażil iservi l-hamburgers. Kellna wkoll il-każ ta' Joseph Fenech magħruf bħala Zepp il-Ħafi. Fl-aħħar xhur kellna wkoll każ ieħor ta' maħfra presidenzjali tal-lom għalliema illi ingħatat il-maħfra presidenzjali wara illi ntbagħtet il-ħabs minħabba li allegatament ma ħallitx lil bina jara lil missieru. F'dawn l-aħħar 4 snin bejn l-2008 u l-2012 saru 505 talbiet għal maħfra presidenzjali. Minn dawn 43 ġew milquha.